Il-President tal-Kummissjoni Ewropea Ursula von der Leyen ipproponiet sanzjonijiet mill-Unjoni Ewropea fuq ministri estremisti Iżraeljani flimkien ukoll ma' sospensjoni temporanja tal-ftehim kummerċjali li hemm mal-Istat Ludi. Waqt id-diskors mistenni tagħha tal-Istat tal-Unjoni von der Leyen elenkat il-ħidma tal-Unjoni Ewropea s-sena li ġejja. F'diskors ta' aktar minn siegħa il-President tal-Kummissjoni Ewropea qalet li b'dak li qed jiġri fil-medda ta' Gaza hu inaċċettabbli waqt li Palestinjani innoċenti qed ikomplu jinqatlu waqt li jittalbu għall-ikel. Wara xhur twal fejn l-Unjoni Ewropea ġiet ikkritikata skiet tagħha f'dan ir-rigward, l-erba' filgħodu von der Leyen sostniet li tbatija tal-ġuħ magħmula mill-bniedem qatt m'għandha tkun arma tal-gwerra. What is happening in Gaza has shaken the conscience of the world. People killed while begging for food. Mothers holding lifeless babies. These images are simply catastrophic. So I want to start with a very clear message. Man-made famine can never be a weapon of war. For the sake of the children, for the sake of humanity, this must stop. Tul id-diskors tagħha von der Leyen enfasizzat li l-Ewropa tinsab fi ġlieda biex tiddefendi l-valuri d-demokrazija u l-libertà tagħha. F'ħinijiet twal iddedikat diskors għal appoġġ lejn l-Ukrajna, irrakkuntat l-istorja ta' Saxa tifel ta' 11-il sena minn Mariupol li kien inħataf mill-forzi Russi u nħeles biss grazzi għal kuraġġ ta' Nannuh. Hawnhekk il-President von der Leyen ħabbret li l-Unjoni Ewropea se torganizza summit internazzjonali għal protezzjoni ta' tfal Ukreni li nħatfu fl-aħħar snin, filwaqt li talbet pressjoni akbar fuq Mosca permezz ta' sanzjonijiet ġodda u finanzjament innovattiv għall-Ukrajna billi jintużaw l-assi Russi li ġew ifriżati. Ħabbret li l-Unjoni Ewropea taħdem biex issaħħaħ il-kapaċità ta' drones fl-Ukrajna waqt li se tkun qed tkompli tinvesti fl-armamenti. Dan hekk kif sal-2030 ikun hemm dak li ddeskrivit bħala ħajt ta' drones fil-Lvant tal-Ewropa biex ikun hemm aktar sorveljanza f'kien reali. Il-President ukoll ikkonfermat investiment qawwi fil-qalba diġitali kif se jinħoloq Scale Up Europe Fund biex jappoġġja startups f'oqsma kritiċi bħall-intelligenza artifiċjali u l-bioteknoloġija. Minn barrek se jkun hemm Battery Booster Package ta' 1.8 biljun euro biex tissaħħaħ il-produzzjoni tal-batteriji fl-Ewropa u inizjattiva l-karozzi elettriċi żgħar u aċċessibbli mibnijin fil-pajjiżi membri stess. Il-Kummissjoni Ewropea se tippreżenta wkoll Single Market Roadmap 2028 biex jitneħħew l-ostakli li għadhom jeżistu fis-suq uniku. Von der Leyen tkellmet ukoll dwar l-ispejjeż tal-għejxien, il-faqar u l-kriżi tal-akkomodazzjoni. Iwedit pjan Ewropew għall-akkomodazzjoni aċċessibbli tibdil fil-liġijiet tal-għajnuna statali biex jinkoraġġixxu aktar bini ta' akkomodazzjonijiet. Dwar ix-xogħol il-President ħabbret liġi biex jinħolqu impjiegi ta' kwalità u strateġija kontra l-faqar biex dan jiġi eradikat sa 25 sena oħra. Insistit fuq sistema ġusta iżda stretta biex l-immigranti li ma jkollhomx dritt tal-ażil jintbagħtu lura pajjiżhom waqt li ħabbret proposti għal sanzjonijiet speċifiċi kontra traffikanti tal-bnedmin. Von der Leyen wissit kontra t-teddid tad-demokrazija Ewropea permezz ta' diżinformazzjoni u attakki fuq il-medja indipendenti. Hawn ħabbret il-European Democracy Shield kontra manipulazzjoni tal-informazzjoni, Media Resilience Program biex jissaħħaħ il-ġurnaliżmu indipendenti u possibilità ta' restrizzjonijiet fuq l-aċċess ta' tfal għal medja soċjali. Dwar l-ambjent il-President ħabbret l-Unjoni Ewropea tinsab fi triq li tnaqqas it-tniġġis b'55% sal-2030 u l-European Green Deal u kruċjali għad-dipendenza enerġetika. Nejn aħħar ta' diskors tagħha von der Leyen taġġieħ lil ħaddiema tas-sigurtà u tal-protezzjoni ċivili Ewropej. Din il-ġlieda hija parti minn min aħna bħala Ewropej. 80 sena ilu l-Ewropa kienet infern. 40 sena ilu kienet maqsuma b'ħajt. Madankollu dejjem iġġilidna biex ikollna l-aħjar futur possibbli. Dan kien id-diskors li bih il-President tal-Kummissjoni Ewropea Ursula von der Leyen temmet id-diskors tagħha fil-plenarja dalgħodu ġewwa Strasburgu. Ejmin Grek Paċ għal One News minn Strasburgu.